Sister Teresa Agostinjana nsellimlek u nilqek għal programm ieħor ta' qari spiritwali mill-ktieb Oħroġ minn artek li jkellimna fuq il-ħajja tal-Madri Fundatriċi tagħna is-Sorita Agostinjani Servi ta' Ġesu u Marija. Insejħu Trinità Qaddisa eżis semmija fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Waħda mit-talbiet tal-Madri Fundatriċi irrid lill-Alla, irrid noġbu bil-purità, irrid dak li jridu, irrid ngħix u mmut għalih. Inkomplu eżis semmija sa nibdew naqraw illum kapitlu 27 li jġib it-titlu Mill-milja tal-qalb. L-istat tar-ruħ ta' Teresa nafuh minn għandu Vincenzo Sarra, direttur spiritwali ta' Teresa. Taħt obbedjenza Teresa kienet tagħti bil-miktub rendikont tal-ħajja spiritwali tagħha u dun Vincenzo Sarra kien joqgħod fi Frosinone u kellu id-dar ftit il-bot mill-monasteru tas-Sorijiet. Kien hemm żmien meta kien imur iqazzilhom hu. Kollox għandna ġabra ta' 120 ittra li Teresa kienet kitbet lil dan is-saċerdot bej l-1843 u l-1844. Kieku d-direttur spiritwali li ġi warajh ma ħaraqx l-ittri li kienet tiktiblu kieku llum għandna materjal qani biex naraw din il-persuna kemm kienet ripalla. Il-ħsieb ċentrali f'dawn l-ittri huwa ħtieġa kbira li tħobb l-Alla, li tkisser l-egoizmu tagħha biex tasal għal din l-imħabba l-aktar safja u li tasal li tissagrifika ruha għal kollox. Mhux possibbli li nġibu dawn l-ittri kollha, imma se niżlu versi meħudin mill-istess ittri biex naraw bliema spiritu kienet mimlija mill-milja tal-qalb. Jitkellem il-fom. Dawn l-ittri juruna is-sentimenti li kienet mimlija bihom qalba. Minkejja t-taħbit li kellha biex twaqqaf il-kongregazzjoni biex tieħuħsib l-orfni, biex tieħuħsib l-iskola, biex tħabbat wiċċa ma' min kien ifixkel il-ħidma tagħha. Biex kienet twettaq il-ħsieb tat-tiswija tal-bini tal-kunvent. L-ewwel preokkupazzjoni tagħha kienet però kif tħobb l-Alla aktar. Qatt ma kienet titlef il-paċi tal-qalb. Dan narawh anki meta kienet tkun mifnija blu ġieħ. Kienet tiktiblu lid-direttur spiritwali inħossu ġieħ kbir frasi, imma dan trid tifakkarni fix-xewk ta' Ġesu u l-ġieħ fir-kubtejja, riġlejja u jdejja jifakruni fid-dbatija ta' Kristu, imma ma nħossniex imdejqa, anzi ħinja. Kollox u ftit, anzi mhux xejn ħdejn dak li ħaqni. Dan l-ġieħ u martirju ħelu, ngħid ħelu, għax ma rrid nagħmel xejn, ħlifni li noġob lilu. Irrid l-Alla, irrid noġbu bis-safa kollu, irrid dak li jridu biss. Irrid ngħix u mmut għalih. Teresa Spinelli dejjem titkellem fuq ix-xejn tagħha. Aktar ma kienet tersaq ripalla, aktar kienet ċerta minn dan ix-xejn u l-miżerja tagħha. Għalina li aħna mimlija bina nfusna eżis semmija u forsi naħsbuna li aħna xi ħaġa kliema xejn ma jdoq għal widnejna, però x'intoqgħod taħseb tara kemm jaqbel ma' kliem is-salmista meta jirreferi għal Kristu. Isimgħu Salm 21 vers 7 xi jgħid. Imma jien dudu tal-art u mhux bniedem, żebblieħ tan-nies tkasbir tal-poplu. U billi Teresa kienet dejjem iġġeddet fiha l-voti ta' vittma u li tgħix b'mod l-aktar perfett, ma kienx tissapporti fiha li ċken ħaġa li ma toġobx lill-Alla. Teresa semmija redet bati għall-Knisja li kienet għaddejja minn burraxka qalila. Bil-ħajja spiritwali tagħha kienet qed tgħix bisħieħ il-misteru tal-għajt. U tikteb ukoll,
Il-mument li offrejt ix-xejn tiegħi ħassejt li l-grazzja qawwietni u inkoraġġietni. Kienet tħoss min jgħidilha ħobbni biex jiena nħobbok bati bil-qalb biex jiena nilqa' din it-tbatija. Marija Teresa kienet tħobb it-tenni sentenzi ħfifet issemmija li jiġbru ħafna ħsibijiet bħal ngħidu aħna kienet tgħid kollox għal Alla, għalija xejn, jew Alla biss u xejn iżjed. Araw issemmija jkir nexxielna matul il-ġurnata kien tennu xi waħda minn dawn it-talbiet, Alla biss u xejn iżjed. Kif għallimna Ġesu għal Teresa li mħabba hi għotja, li mħabba tfisser tissagrifika ruħek għal glorja tal-Alla u għall mħabba tal-oħrajn. Hekk femmitu Teresa l-Kristjaneżmu u hekk għexitu billi ridet it-tem ħajjita fin-nar tas-sagrifiċċju. Infatti, f'kull ittra dejjem issemmi l-imħabba u t-tbatija. Għal Marija Teresa Spinelli u għal qaddisin id-diretturi spiritwali huma strumenti f'idejn Alla. Il-volontà tagħha kienet tidher fl-ordnijiet u l-pariri li kienu jtuha. Diġà rajna kif dejjem kienet toqgħod għal dak li jgħidula, anki meta dan kien ifisser tilaq it-trab tal-umiljazzjoni. Hekk tikteb isimgħu issemmija. L-artalu mibni tajjeb, il-vittma hi f'idejn Alla tiegħi, meta u kif se tikkonsma inħalli mhux fil-erf tiegħi iżda f'idejn Alla u l-ubbidjenza mqazza. Din il-virtù irrida s-saffini, irrid nobdi biex noġob lill-Alla, mhux biex noġob lili nnifsi biex nidher ubbidjenti. Irrid ngħix, iva, imma biex immut għall-inqas xewqa tiegħi. Darb'oħra tgħid, l-ikbar faraġġ tiegħi hu li ngħix fl-ubbidjenza u dan il-ħsieb jimlieni bil-ferħ. Minn dan jidher ċar li l-ispiritwalità tal-fundatriċi tagħna hija mibnija fuq dawn is-sisien. L-ewwel, l-imħabba l-aktar safja lejn Alla kif ukoll lejn l-oħrajn, għax femet tassew kliem Ġesu ħaġa waħda meħtieġa, l-imħabba tal-Alla u l-imħabba lejn l-oħrajn. It-tieni li tilħaq l-idejjal billi xejjen lilha nfisha u billi tagħti ħajjita għall-oħrajn. It-tielet, dan l-egoiżmu teqerdu bħajja ta' ċaħda kontinwa u bħajja ta' tpattija għadnu bit-tagħha u tal-oħrajn, mela imħabba u sagrifiċċju. Ir-raba, twettaq kollox dejjem billi toqgħod ar-rieda tal-Alla u tas-superjuri sa xifer il-mewt. Illum issemmijak nixtieq inkopru nisimgħu se tgħid lil Mulej il-madre fundatriċi tagħna, Sor Marija Teresa Spinelli, permezz ta' din is-silta mużikali ferm sabiħa li ġġib l-isem Alla biss u tgħidlu Teresa imbirkek u nfaħrek o Alla għaliex tlabtni l-imbati għalik. Namlu attenzjoni issemmija għal kliem sabiħ li fija. Hija kantata mill-grupp tas-Sisters iż-żgħar tagħna. What is shaped behind my
Kapitlu 28 li maħabba ta' Kristu timbuttana. Fi żminijiet li fihom għexet Marija Teresa ma kienx ħaġa komuni li solu tagħmel xogħol ta' apostolat barra bil-kunvent, allura mezz qawwi ta' apostolat kien li titlob li tbati. Dan Teresa tagħmlu bl-ikbar ħeġġa kif għadna kif smajna fis-silta mużikali. San Pawl jgħidilna li mħabba ta' Alla timbuttana. L-apostolat irid ifur minn din ix-xmara. Jekk bniedem ma jkunx mimliju l-ewwel ned bl-imħabba ta' Alla, ma jistax jifrixa fuq l-oħrajn. Teresa kellha fiha imħabba kbira lejn il-Knisja ta' Kristu u lejn is-saċerdoti. Kienet tara kif tagħmel biex tħobb u tbati. Ġeneralment aħna biżejjed ma nkunux ftit f'sikkitna u ġveru semmija malajr naqsu mit-talb, waqt li Madre Teresa Spinelli f'mumenti bħal dawn aktar kienet iġġarrab l-esperjenza divina f'xi penitenzi straordinarji li kienet tagħmel. Marija Teresa Spinelli kienet imżejna b'din il-karizma, bid-don li tgħix bħala vittma għat-tpattija ta' dnubiet tas-soċjetà. U dan id-don kompla joktor fija u saħħaha aktar ma hija immaturat fl-imħabba ta' Kristu. Alla rida hekk u għalhekk kien itija l-forza u din il-grazzja straordinarja. Imma x'kienet bati? Nisimgħu lilha stess mill-littri li ħalliet tgħid waqt is-swat ħassejt lil Ġesu jgħidli, Binti, għid lid-direttur spiritwali li jiena rridek sagrifikata biex iwarrablek kull diffikultà ħalli is-sagrifiċċju jkun sħiħ, tibżax, trid tbati għalik u għal dawk li qed jaħqru l-arusa tiegħi li hija l-Knisja u s-sagramenti. Forsi spiritwalità bħal din u appostolat ta' din ix-xorta ikun hawn min jistmerru u jistkerħu, imma din kienet il-ħajja ta' appostolat li għaddiet minna din il-mara. Ħajja ta' vittma li tixxibaħ ma' dik tal-Messija kif jitkellem fuqu Iżajija meta jgħid ebda sura ma kellu u ebda ġmiel biex inħarsu leħ jew sura biex nitaxqu bih. Kien imżeblaħ u mwarrab mill-bnedmin, bniedem li bata u kien jaf x'inhu il-mart bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu, iżdu rafa fuqu il-martana tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, milqut minn Alla u miġjub fix-xejn, iżda u kien miġruħ minħabba fid-dnubietna semmija, misħuq minħabba fi ħżunitna.
29. Kull ma jgħidilkom għamluh. Ek qalet Obna Marija li dawk li kienu qed jaqdu fit-tiċ ta' Kana. Dan is-sem kella Marija fil-ħajja ta' din il-mara mistika, Sor Marija Teresa Spinelli. Kienet stmata bħala waħda tad-dar lill-Omna Marija, kienet kellima bħala u tiddiskuti magħha l-problemi li jinqalaw. Kif Marija ħeġġet il-qaddejja tat-tieġ biex joqogħdu għal-klim Ġesu, hija hekk tħeġġeġ qalb Marija Teresa biex tobdi, ma tibżax mis-sagrifiċċji li kien jitloba bina Ġesu. Diġà rajna s-sem ta' Omna Marija Santissima fit-tfulija ta' Marija Teresa tiftakru? Kienet li ħelsita minn disgrazzja kera? Rajna wkoll li meta waqfet il-kongregazzjoni tagħna is-Sorjiet Agostinjani, ridet li sit id-dar tkun Marija Omna. Meta kienet tagħmel dawk il-penitenzi ħoroġ, Teresa kienet iddur lejn din l-om twajba biex titloba l-forza. Meta kien jorqsilha l-kuraġġ, il-fiduċja li kellha f'din l-om tas-sema kienet tirbaħ kull tfixkil fuq in-natura. Tgħidilna Teresa Spinelli, bla biża' dejjem fdajt falla u f'Marija Santissima. Qatt ma kont nagħti każ x'seta' jiġrili. Kont ngħid f'qalbi, Om tiegħi, kollox f'idejk, mexxini jint. L-om tiegħi tas-sema kienet ħeġġiġni biex noġob lil bina l-maħbub billi tqawwini fit-triq tal-virtù, tal-umiltà u mbagħad bil-qalb u bla biża' għax huma kienu qed iħarsuni. Binti kont inħossa tgħidli din Ommi Marija, ħobbu lill-ibni li ħabbek tant. Bagħti bil-qalb għalih li tant bata għalik u rrikmandalu l-midinbin, il-Knisja u tħeġġeġ inti fil-qdusija. Dan il-kliem juri x'sem kella Marija fis-sagrifiċċju sħiħ ta' Teresa. Marija Omna teħodha għand Ġesu jew aħjar tgħinha tgħix miegħu fuq is-salib. Min seta' f'dan ix-xogħol jekk mhux l-om tad-duluri? Kienet tgħix tassew it-talba lil Marija billi tajt. Qaddisa isma' talbi, dawn il-pjagi qiegħed f'qalbi tibnek Ġesu imsallab. Marija Teresa kienet tkellem lil Marija bħala waħda minn ta' ġewwa, kienet tgħidilha itlob għalija Marija, int kont li ħarisni u għentni, int kont li qedni f'idejn ibnek li tant tiħobbni, ibqa' mexxini lejn is-sagrifiċċju. Kienet Marija ddolorata li ħarsitha minn taħt ir-roti taż-żiemel meta kienet għadha ċkejkna. Issa nistgħu ngħidu wkoll li fil-ħajja mistika ta' din il-qaddisa kienet Marija ddolorata li kienet qed tħarisha waqt li kienet tagħmel penitenzi li żjed ħorox. Ġwanni, kapitlu 17, vers 25 jgħidilna kien hemm wiefa ħdejn is-salib ommu uħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Din kienet ir-realtà prattika tal-iva kbira li Marija wieġbet lill-anġlu fid-dar ta' Nażaret, mifnija bin-niket. Marija ma tlissinx le Marija kelma. Biskit tagħha kienet qed tqawwi qalbina biex jixrob il-kalċi sal-aħħar qatra, ridet tibqem wifqa sakemm u jtemm is-sagrifiċċju ta' vittma safja, vittma qaddisa, vittma bla teba. L-istess missjoni wettqet Marija Teresa waqt li kienet qed tikkonsma ftit f'martirju moħbi, martirju li bħal ta' Kristu wassala għal glorja ta' bla tmiem.
Qabel dan u eżis semmija nixtieq nagħmel dan l-avviż. Min jixtieq iżjed informazzjoni dwar il-venerabbli fundatriċi tagħna Sor Marija Teresa Spinelli u anki dwarna l-Agostinjani jista' jidħol fuq il-website tagħna. Se ngħidha bil-mod www.agostiniansisters kelma waħda.org. Sa nispelli Agostinian AUGUSTINAN u sisters maquda waħda, maquda magħha. Sa nerġa' ngħidha mill-bidu www.agostiniansisters kelma waħda.org. Agostinian AUGUSTINAN u sisters maquda magħha SISTERS.org. Issa aħna matul is-snin ippubblikajna diversi fuljetti, libretti u anke kodba b'diversi lingwi dwar il-fundatriċi. Anke min jixtieq jitlob xi grazzja bl-interċessjoni tal-venerabbli Teresa Spinelli jista' għandha santi ħafna sbieħ bit-talba tagħha. Min jixtieq xi ħaġa jista' jikkuntattja magħna permezz ta' SMS, telefon, mobile, email, hemm anke l-indirizz kif tiftħu l-website issibu dawn id-dettalji kollha. Illum nifquha u eżis semmija jien nixtieq insellem lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek.